F'konferenza tal-aħbarijiet fil-binja tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma tħabbar programm estensiv ta' investimenti ta' madwar 86 miljun euro. Il-pjan se jwettaq interventi kruċjali fis-sistemi tal-ilma u ta' drenaġġ u jħejjel lil Malta l-sfidi futuri marbuta mal-produzzjoni tal-ilma, il-kwalità u l-kapaċità ta' trattament ta' drenaġġ. Il-proġetti jinkludu żieda fil-kapaċità tal-produzzjoni tal-ilma u titjib fil-kwalità flimkien ma' miżuri biex jitnaqqas l-ilma mielaħ u jiġu evitati sitwazzjonijiet ta' overflow fis-sistema ta' drenaġġ. Jinkludu wkoll espansjoni tal-produzzjoni tal-proġett ta' New Water għall-agrikoltura u żoni ħodor. Il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, Karl Cilja, spjega li l-ħidma tinkludi anki investiment f'tamir ġdid għall-laboratorji biex titjieb il-kwalità tal-ilma. Dan il-pjan permess studju ta' forecast għażmi li ġejjin huwa pjan li jara li pajjiżna dejjem ikollu l-kapaċità meħtieġa biex tlaħħaq mad-domanda tal-pajjiż. Il-pjan forecast tal-sena 2050 pjan li bieħdem dejjem ovvjament qed niżguraw li pajjiżna dejjem ikoll biżżejjed domanda tal-ilma u drenaġġ l-aqwa servizz u issa kif ukoll kapaċità u domanda li dejjem tiżdied biex tlaħħaq mad-domanda u l-ħtiġ tal-pajjiż. Proġetti infrastrutturali qed jitwettqu f'diversi lokalitajiet bħal Selmun, il-Kottonera u Għawdex fejn qed isir titjib fin-netwerk biex jitnaqsu l-ħsarat u titjib l-affidabilità. Dwar it-trattament ta' drenaġġ, il-Ministru għall-Ambjent u l-Enerġija Mirjam Dalli qalet li għaddejjin inizjattivi estensivi fin-naħa tat-Tramuntana ta' Malta. Semmiet li f'lokalitajiet oħra tisiru estensjonijiet tan-netwerk biex jipprovdu aċċess lil familji li bħalissa mhumiex imqabbda mas-sistema ewlenija. Barra minn hekk l-impjanti ta' trattament ta' drenaġġ ta' nofsinhar ta' Malta u ta' Għawdex qed jiġu estiżi biex jilqgħu għad-domanda dejjem tikber. Il-Ministru għall-Fondi Ewropej Stefan Drinzo Azzopardi elenka diversi proġetti li saru f'fondi Ewropej li tejbu l-ħajja ta' eluf ta' residenti. Innota wkoll kif dan il-pjan jalloka aktar minn 370 miljun euro.